Mija għandi l-onore voli Silvio, xkem brikif inti Silvio? Mux ħadim, rajn, tu għarra. Ida toġ bok dirġi ħadim. Ija, fi fatke bġej takku, għettila. Mortna xeċin s-sajjer, jena u koll. Dele, t-talta t-sissir inti Silvio. Ija, fil-verta, ju għata, jena hop ħafna s-sajjer. U ġbiri t-sajk għazi kull ġimma jiprofa n-sajjer. U jek najdlek xini dikix xaħġa li inti t-specializza fija. Dak il-plat li huwa ta' Silvio nejli. Naħseb fejt l-eżempju offert ta' stew su jinna fil-pap, per eżempju l-mara ta' nqasek li toġob ħafna id-dak. Ma nistajt minn kollox. Ej, naħseb tkun interessanti anka forsi anka ngħidu li lejha xi darba tiġi anka sajjar mal. Kollha. Silvio, proprju flimkien ħan kuna din nitkellmu fuq The Responsible Gaming Foundation. Hija fondazzjoni li naħseb jak hemm xejn ġdida f'pajjiżna. Żgur li anka telespettaturi tagħna żgur li semgħu xi darba oħra fiha, però forsi anka l-benefiċċji ta' min qed jisma' biha l-ewwel darba. X'inhu l-anta tal-fondazzjoni? Brian, kif qed tgħid, inti di fil-verità hija fondazzjoni ġdida. Ġiet imwafqa missa reċentament issa ilha sena u ftit xhur. Ġiet imwafqa għalan speċifiku ħafna. M'aħna bħala pajjiż nafu li hemm l-industrija tal-gaming qiegħda dejjem tikber, qiegħda trendi ħafna l-ekonomija, però bħal kull industrija oħra. Jikolla l-effetti negattivi tagħha. U l-effetti negattivi ta' din l-industrija huma li jkollok nies li sfortunatament jaqgħu fil-vizzju tal-lob. U meta attività tiġi vizzju mbagħad, hemmhekk li jinħolqu l-problemi. Jiġifieri bħal kull f'ħaġa oħra, jekk inti qed tieħu drink soċjali mal-ħbieb li kultant iltqajt ħad drink ma fiha xejn ħażin, però jekk inti mbagħad tispiċċa alkoholik li l-vizzju tax-xorb hemmhekk kollok problema. U l-istess il-lob. Aħna bħala fondazzjoni mhux qed ngħidu isma' li inti kollok attività rekreattiva li darba kultant mort kazino, darba kultant ibbet jgħid fuq xi logħba futbol. L-arme ta' jiġi vizzju. Ekku, fil-verità mhijiex il-problema. Il-problema tkun meta jkollok vizzju ma tkunx se tikkontrollah. Bħal kull ħaġa oħra, bħal kull attività oħra. U fil-fatt l għandha Responsible Gaming Foundation għalhekk responsible li aħna nippromovu l-logħob responsabbli. Jiġifieri aħna qegħdin ngħidu li jkollok attività rekreattiva ma fiha xejn ħażin. Però jkollok ċertu affarijiet li meta wieħed jaqa' fihom ikollu problema. U hemmhekk qegħdin naraw li kien hemm nuqqas ta' edukazzjoni proprju fuq dan l-aspett. Jiġifieri aħna l-ewwel li għamilna fost il-ħidma tagħna li hija diversa, rajna li qabel xejn illonċajna servizz ġdid ukoll. Dak il-call center, Helpline, li huwa wieħed 777 u dan qed miftuħ hemmhekk sabiex dak li jkun persuna li jkollha bżonn tistaqsi xi mistoqsijiet fuq il-kwistjonijiet tal-vizzju tal-problemi relatati mal-lob, hemmhekk tkun tista' ċempel u sipplajnuna. Dan huwa l-ewwel servizz li Malti hija ddedikat ad hoc għall-lob biss. U allura hemmhekk imbagħad għandna kuntatti għamilna diversi laqgħat fosthom mal-Knisja, ma' entitajiet oħra, ma' tobba. U allura hemmhekk nafu bis-servizzi tagħhom x'nistgħu nofru ma nofrux. U dik il-persuna jew familjari tagħha, familjari ta' dik il-persuna li jkunu għaddej minn xi problemi jistgħu ċemplu hemmhekk, nassuguraw ukoll jekk dak li jrid irtieqa' anonimu dik ukoll jistgħu mhux problema u għandna wkoll chat facility. Din hija xi ħaġa innovattiva li sibniha effikaċi ħafna. Għaliex Brian, kultant dak li jkun meta jkollu problema jsib aktar faċli li jiktiba jew jittajpja. Vera. Anke llum fis-sistema tal-SMS, jiġifieri llum ngħidu kif illum ħafna drabi iktar faċli tibgħat SMS minn dak li jkun titkellima. U allura tajna dan is-servizz ġdid sabiex dak li jkun anke jekk ikollu problema u tħossa diffiċli biex iċempel, jista' jibgħat dak il-ħin chat u jirċievi risposta wkoll dak il-ħin anke ngħinuh b'diversi metodi. Però għalfejn inħass il-bżonn li jiġi stabilixxit dal-helpline li għadek kif semmejtilna nazzjonali indirizzat lejn il-lob tal-azzard? Kif fil-fatt hekk qed fuq livell nazzjonali jien ħassejt li kien hemm problema ta' nuqqas ta' informazzjoni. B'mod partikolari, eżempju, aħna li għamilna rajna li qassamna wkoll li flet f'ċertu ħwienet. U anke bdejna kampanja edukattiva, eżempju mal-iskel ta' Malta għawdex kollha, bdejna kampanja li nżuru l-klassijiet tal-Year 4 kollha, tal-iskel tal-gvern tal-Knisja u privati, fejn hemmhekk anke grazzi għall-għajnuna ta' maskot, qed imwaslu messaġġ. Issa hemmhekk li t-tfal mhux qed imwaslu messaġġ fuq lob kif jinħadem ma jinħadimx, imma messaġġ li jifhmu huma. Il-kwistjoni ta' probabilità eżempju. Li dak li jkun irid jifhem li l-lob mhux kwistjoni ta' lak, kwistjoni ta' probabilità.
Iġri da mux għax inti laki jew minti x-laki jew s-saħan il-lab xalli forsi ġini l-laki, jek kussu ta' probabilità. Jek eżempju, wahda li namlu l-om hija loba. Li dana jaqbdu borza ross, jaqbdu rossa wahda sewda, minn dak ross jitfgħu fin-nofs u dak li jkun jipprovajtella rossa biex isiba. Meta wieħed jaraha b'mod viżwali hekk, wieħed jista' jifhem iktar il-proċess ta' probabilità kif għandek tirbaħ u ma tirbaħx. U għalfejn inti tista' tirbaħ premju kbir, u għalfejn premju żgħir u dawn l-affarijiet kollha. U hemmhekk nispjegawhom ukoll x'inhu huma l-perikoli u s-sintomi li wieħed jista' jaqa' fil-vizzju. U hemmhekk ngħidulhom eżempju qed imwasslu ċertu messaġġ għandna numru sett ta' mistoqsijiet li wieħed jaqrahom u jistaqsi lilu nnifsu. Jien naf eżempju jekk inti persuna ġieli xi sselfet flus biex tmur tilab. Jekk inti sselift flus biex tilab, hemmhekk għandek problema. U kultant jekk inti ma taqraħiex, qas biss tirrealizza għandek problema, ġieli l-ikbar challenge hija li inti tinduna li għandek problema. Meta inti tkun għelibt dik il-challenge, tista' tgħid għandek parti mis-soluzzjoni kbira diġà lesta. Taħseb li Malta għandna problema? Żgur li hemm problema. Hemm problema u mhijiex daqshekk mikxufa l-problema. Jiġri naħseb hemm bżonn iktar ta' informazzjoni sabiex il-problema toħroġ u tiġi iktar indirizzata. Jien nistgħu ngħidlek ħaġa waħda biss. Qabel ma kien hemm is-servizz tal-Helpline, l-istatistika uffiċjali kienet turi bħalissa, l-istatistika maħruġa wkoll mill-entitajiet tal-gvern, kienet turi li bejn wieħed ieħor kellek nies li jfittxu l-problema xi bejn 8 jew 10 f'sena. Aħna fl-ewwel ġimgħa jew l-ewwel 15 jekk mistieqs balli nlonċajna s-servizz kellna diġà aktar minn 40 każ. Jiġifieri hemmhekk wieħed jista' jara sempliċiment meta nlonċajna s-servizz bi press conference waħda u ħriġna xi billboards biex nuru li. Illum il-ġurnata qegħdin ukoll naħdmu iktar ma' l-Knisja, naħdmu wkoll ma' laqdiet fil-lokaltajiet, eżempju nidejna dak li ngħidu l-Corporate Social Responsibility Program. Fejn hemmhekk grazzi għal ċertu fondi mill-industrija stess, qed naraw li ngħinu organizzazzjonijiet waqdiet oħra billi intuhom niffinanzjaw flus biex jagħmlu ċertu attivitajiet li jbeduhom mill-vizzju tal-lob. Reċentament, jekk ma sejżbaħ 15-ilu, ġimgħa u nofsilu, minn ċajna l-Alternative Learning Program fl-imkien mal-ALP. Li dawn huma bażikament tfal li kienu minqataw mid-dinja skolastika u l-gvern offrilhom da s-tip ta' skola speċjali sabiex jippratikaw ukoll xi tip ta' snajje u xi ħaġa li tkun se twassalhom għal xogħol. Aħna rajna li dawn huma studenti tfal li ġejjin minn background daqs diffiċli kif ukoll kellhom ċertu problemi fil-ħajja. U allura ikollok iktar ċans li dawn it-tfal jaqgħu f'periklu eżempju ta' manager ta' flus. U aħna allura grazzi wkoll għall-fondi li ffinanzjana dal-programm ħajkun qegħdin nagħtaw training daw kif imexxu jimmaniġġjaw il-flus tagħhom sabiex jagħżlu l-prioritajiet jekk għandhom x'ammont ta' flus, jekk għandhom xi jonfqu percentaġġ kbir fuq ħwejġ tad-ditta meta mbagħad għandhom affarijiet essenzjali oħra li jibgħu nieqsi minnhom. Daw ma kollha affarijiet li aħna grazzi għal dawn il-fondi wkoll qegħdin naraw li kemm jista' jkun ngħinu l-soċjetà b'dan il-mod. Fatt diġà bdejt issemmi anke xi servizzi li toffri anke din il-fondazzjoni, qed tista' tgħidilna forsi anke x'servizzi oħra toffri il-fondazzjoni? Eh, kif diġà qed lonċajna dan is-servizz tal-Helpline u jiena kien ħeġġeġ in-nies li jew dawk li għandhom problema bil-vizzju tal-lob, jew anke familjari tagħhom li jafu b'nies li għaddej minn problema li ġbrajn tajb li tkun taf li minn studji li għandna juru li għal kull persuna li tkun qiegħda tbagħti mill-vizzju tal-lob għandek bejn wieħed wort minn nies oħra li b'mod direttament jew indirettament qed jiġu affettwati. U allura anke familjari jkunu jistgħu iċemplu fuq in-numru 1777 u hemmhekk ikollhom ituhom informazzjoni jaraw anke forsi problemi relatati oħra għaliex ġeneralment il-problema tal-vizzju tal-lob ma tkunx unika. Il-problema tal-lob ġieli twassal għal violenza domestika, ġieli twassal għal abbuż minn sustanzi, ġieli twassal għal problemi ta' xorb, problemi li jispiċċaw nuqqas ta' xogħol imbagħad li jispiċċaw jħarbu x-xogħol biex imorru jilagħbu, ġifieri għandek sensiela ta' problemi oħra relatati. U dan is-servizz għandna kuntatti ma' kull aġenziji oħra u dipartimenti oħra entitajiet tal-gvern u mhumiex fejn nistgħu dak li jkunu maslugħ għall-għajnuna li għandu bżonn. X'inhu huma l-iktar diffikultajiet li tintaqgħu magħhom, Silvio? Fil-diffikultajiet huma diversi. Meta vizz ikollok il-problema bil-vizzju tal-lob hija kera ħafna, kellna sitwazzjonijiet fejn ikollok familjari li ikollhom it-tfal qas biss ikollhom xieklu. Huma sitwazzjonijiet korrok ħafna.
U naħseb hekk kampanja li qegħdin nippruvaw nagħtu aħna anke permezz ta' spots li anke kunu qed jintwerraw ukoll fil-programm tagħkom qegħdin naraw li n-nies li jkollhom il-vizzju tal-lobs fortunatament bħal vizzji oħra, bħal vizzju tad-droga, l-vizzju tax-xorb, iwasslu biex iġibu l-affarijiet l-oħra kollha sekondarji. Jekk kienu ma' tfal, jekk kienu ma' familja, jekk kienu ma' xogħol, jispiċċa kollox sekondarju. U dawn huma problemi u ċirkostanzi kollox ħafna. U allura sebb importanti dak li jkun narfuh x'inhu l-periklu, x'inhu r-riskju, fejn tista' taqgħu ma taqgħux, u anke nippruvaw niftħulu għajnejh għal dik il-persuna li ma rrealizzax forsi li għandha problema. U grazzi għal il-kampanja li anke fix-xhur li ġej jingrazzju wkoll bħal fost oħrajn programmi tagħkom, ħankun qed naraw li nintensifikaw dil-informazzjoni, tixrid ta' informazzjoni sabiex qabel xejn dawk in-nies li għandhom problema jew forsi mhux qed jirrealizzaw li għandhom problema jindunaw li għandhom problema jfittxu l-għajnuna. Illum l-għajnuna tinsab qed hemmhekk, allura tiddejqux, dana mhuwiex tabu, sewwa mhuwiex m'intomx l-ewwel nies li għandhom dil-problema, mħafna aktar nies li għandhom problema, toqgħodux tiddejqu li tiġu l-quddiem, ejja hemm mis-servizz, hemm l-għajnuna u m'għandhom xejn għalfejn iżgħu da fil-ħajja. Kulħadd ikollu problemi, kulħadd jagħmel l-iżbalji, l-importanti li inti meta taqgħod terġa' tkun fuq saqajk u timxi l quddiem. U din hija l-opportunità li aħna rridu nagħtu. Sabiex dak li jkun li qed ibati għamel żball ma għamilx hija xi ħaġa sekondarja. L-importanti li s-sitwazzjoni li qed fiha llum titħares il quddiem biex inti telba. Eżatt. Silvio, grazzi ħafna talli kont magħna, aħna tul l-sieda nerġgħu anke nintaqgħu biex anke nkomplu nsegwu anke l-ħidma ta' din il-fondazzjoni. Grazzi ħafna talli kont magħna, aħna minn hawnhekk ħammorru għal wafqa qasira ta' ftit riklami u eżattament wara mmorru għal ftit telebeħ, però taqilbulux għax Lifestyle&Co għadu ma spiċċax hemmhekk. Fadal lilna aktar mistednin, aktar kompetizzjonijiet, aktar tisir b'qgħu magħna.